F'Misra, żjara tal-Papa Giovanni Paolo II fetħet uffiċjalment l-ewwel edizzjoni tal-Villaġġ tal-Milied fil-Mellieħa. Parti midħul tal-attivitajiet organizzati għal dan il-Villaġġ tal-Milied se tingħata lill-Community Chest Fund. Preżenti għal ftuħ kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli, flimkien ma' Mart il-President ta' Malta Miriam Vella u rappreżentanti tal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa. Għal din l-attività l-Kunsill Lokali tal-Mellieħa benefika ftit aktar minn 42,000 euro fondi mill-iskema Attivitajiet Annwali tal-Milied 2022 mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Il-Villaġġ tal-Milied fil-Mellieħa se jkollu xejra differenti u b'attrazzjonijiet ġodda minn dak tal-Milied Mellieħi li kien jiġi organizzat fis-snin ta' qabel il-pandemija tal-COVID-19. Fosthom se jkun hemm l-Illuminated Trail, Trackless Train, Father and Mother Christmas Sleigh, Presepju Ħaj u Wirja tal-Presepji. Is-Sinjura Miriam Vella ringrazzjat il-Kunsill Lokali tal-Mellieħa talli ħaseb li jorganizza din l-attività b'riss il-Community Chest Fund li għandha bżonn il-fondi biex tgħin lil min għaddej minn żmien diffiċli, speċjalment dawk morda bil-kanċer. Il-Viċi Sindku John Buttigieg qal b'mod unanimu l-Kunsill Lokali qabel l-attività tal-Milied fil-lokalità tal-Mellieħa għal din is-sena minn barra li kollha aspett reliġjuż u kulturali ikollha wkoll aspett filantropiku. Is-Segretarju Parlamentari Zarafa Civelli fakret li għall-ewwel darba din is-sena il-Kunsilli Lokali se jkunu qed jagħtu s-sem tagħhom fl-inizjattiva Rigal b'Imħabba, organizzata minn Mart il-Prim Ministru Lydia Abela u minn bintom Georgia May. Ir-residenti jistgħu ipoġġu rigali taħt is-siġra tal-Milied tal-lokalità tagħhom sa 19 ta' Diċembru. Il-Villaġġ tal-Milied fil-Mellieħa se jkun miftuħ għal pubbliku bejn il-ġimgħa 16 ta' Diċembru sal-Ħadd 18 ta' Diċembru mis-7:30 ta' filgħaxija il qudiem.